Aħna qed naraw il budget huwa bażat fuq ftit deċiżjonijiet fundamentali. U din minkejja l-fatt li l-Ministru qed iħabbar ħafna miżuri żgħar, imma naħseb l-iktar ħaġa importanti f'dan il-budget hu li l-Gvern daħal għal piżijiet tal-enerġija u taċ-ċereali fuq l-ekonomija. U bekk allura irnexxielnu illi l-inflazzjoni, flok għandna inflazzjoni għolja ħafna, żamma din is-sena taħt is-7%. Barra minn hekk qed joħroġ l-ispiża tal-enerġija u taċ-ċereali wkoll. Allura dik hija naħseb jiena deċiżjoni waħda li kważi l-budget kieku għamel kwarta u ħabbar dik kien ikun biżżejjed fl-opinjoni tiegħi. Però wkoll huwa budget li qed ħares ħafna lis soċjal. Allura għandek ħafna fine tuning ta' diversi miżuri soċjali, ħafna minnhom kienu hemmhekk, imma qed jara kif jista' itejjibhom mill-ftit maneuverability li għandu għaliex l-ispiża prinċipali ħadd tmur fuq dawk l-elementi li għadna kemm semmejt biex itaffi kemm jista' jkun il-piżijiet l-iktar fuq dawk illi huma vulnerabbli. Allura minn daqshekk għandna direzzjoni illi naħseb fiċ-ċirkostanzi hija tajba. Mhuwiex budget li qed isemmi xi spejjeż kapitali kbar għall-inqas mill-ismajna sissa. Il-Gvern ħajafas fuq daw, il-Gvern ħajafas fuq l-istabilità ekonomika li jżomm in-nies fuq il-post tax-xogħol kif ġara fil-fatt anki waqt il-pandemija, però fl-istess ħin mbagħad qed jara kif ħajjin l-iktar lil dawk illi jistgħu ibatu meta għandek ċirkostanzi internazzjonali bħal dawn. Jiena naħseb illi ħafna ċaqliq fil-social services, per eżempju it-tapering, carers allowances, children's allowances, ukoll jistgħu jagħtu element bżonn justa feel good factor fost in-nies illi fil-waqt illi x-xenarju globali ma tantx huwa pożittiv. Però naħseb illi qed juri li l-intenzjoni tiegħu li Malta tkompli mixja il qudiem.